Velin Black Mamba, l-isem tal-ewwel karozza elettrika diżinjata, manifatturata u mibnija f'pajjiżna. Proġett tal-kumpanija Silex Power Limited bl-idea li f'pajjiżna jibdew jiġu żviluppati karozzi elettriċi. Għaldastant il-Velin Black Mamba mhux biss se tkun karozza kummerċjali, iżda se sservi wkoll ta' pjattaforma biex fuqha jiġu testjati teknoloġiji oħra. Ix-xogħol fuq il-karozza qed joqrob lejn tmiemu biex fix-xhur li ġejjin tkun lesta l-kollox, kif spjega l-kap eżekuttiv ta' Silex Jonathan Grech. Di l-karozza qiegħda advanced prototype stage, jiġifieri li qed taraw bħalissa hija ta' qabel l-aħħar verżjoni, issa fil-fatt ħanibdew naħdmu fuq il-bodywork il-finali tagħha. U kemm imbagħad impoġġu l-electronics fil-motur jiġifieri u nibdew nittestjawha, jiġifieri modell kważi lest. Maħduma minn materjal maħsub biex tkun ħafifa iżda fl-istess ħin riġida, il-Velin Black Mamba taqa' taħt il-kategorija ta' mutur hekk kif għandha 3 roti, tiflaħ 2 passiġġieri u l-iskop tagħha huwa wieħed ta' performance. Diġà naħdmu mal-kumpanija barra minn Malta, din il-karozza hija ddiżinjata suq internazzjonali, jiġifieri diġà għandna numru ta' ordnijiet minn madwar id-dinja kollha. Inna li l-lonċajnija 15 u diġà ġiet featured fit-48 pajjiż, jiġifieri għandna coverage tajjeb minn interess qawwi ħafna. Grech iddeskriva suq internazzjonali f'kuntest ta' karozzi elettriċi bħala immatur u qal li allura issa huwa żmien opportun biex kumpaniji ġodda jidħlu fis-suq. Iżda mhux biss. Barra minn hekk dat tip ta' karozzi ħafna mit-teknoloġija warahom hija software. U Malta għandna bażi tajba ta' software. Aħna naħsbu li bħala karozza tista' tkun showcase tal-prodott Malti, kemm fejn jidħol software, manifattura, teknoloġija u anke viżjoni. Fid-dawl li x-xogħol fuq il-Velin Black Mamba ilu għaddej għal dawn l-aħħar 6 snin kemm ilha waqfa l-kumpanija, Jonathan jispjega li kien biss issa wara ċerti miżuri li ttieħdu fl-aħħar snin li setgħu javvanzaw f'xogħolhom. F'dal aħħar snin rajna atmosfera favur ħafna startups, bażikament. Ġew mdoħlin miżuri ġodda bħalma seed investment scheme prospects għal Malta Stock Exchange li jagħtu opportunità li kumpaniji bħalna li huma żgħar li jfittxu biex jirreżjaw kapital mis-suq lokali bla ma jkollna bżonn immorru barra minn Malta. Ovvjament dik il-ħaġa hija inkoraġġanti ħafna nistgħu nibqgħu naħdmu f'pajjiżna jiġifieri niżviluppaw prodott ġenwinament Malti. Il-ħsieb ta' Silex imur lil hinn mill-produzzjoni ta' karozzi elettriċi. Jonathan jispjega kif il-ħsieb hu li aktar il-qudiem f'pajjiżna jkun hawn showroom fejn in-nies ikunu jistgħu jmorru jaraw dawn l-istess karozzi. Mhux biss, jittama wkoll li fi żmien li ġej fil-fabbrika li fiha jiġu magħmula jkun hemm żona li fiha jkun jista' jidħol il-pubbliku u jara bajnejh ix-xogħol ta' manifattura. Ħantuha element Malta ħafna, ġifieri ħanagħmlu events anke fil-futur qrib fejn involvu l-pubbliku biex anke jibdew japprezzaw it-talent Malti.